Vuċi waħda u b'saħħitha kontra żieda fil-prezz tal-petrol u d-diesel fl-aħħar 24 siegħa kienu bosta il-unions u korpi kostitwiti li ħarġu reazzjonijiet qawwija għaż-żieda fil-prezz tal-fuels li ġiet fis-seħħ fil-bidu ta' wissu. Fost dawk li esprimew l-inkwiet tagħhom kien hemm il-UHM Voice of the Workers illi ħeġġet lill-Gvern sabiex bl-aktar mod immedjat jikkumpensa lil ħaddiema il-familji tagħhom u lill-pensjonanti. Qed nibagħtu statement lill-Gvern biex jieħu ħsieb jintervjeni immedjatament. Issa inna naraw sensiela ta' prezzijiet jolew, rajna prezzijiet tal-ħobs jolew, rajna prezzijiet tal-ħalib u l-prodotti relatati jolew, issa rajna il-prezz tal-fjuwil għal darb'oħra jerġa' jola. Ovvjament li qed ngħidu lill-Gvern huwa tibqax tinjora l-appelli li qed tagħmel din il-Union biex tintervjeni u tgħin lill-familji tal-ħaddiema Maltin u Għawġin u lill-pensjonanti tagħna. Il-UHM Voice of the Workers qed titlob spjegazzjoni dwar kif l-NMED qed tasal għal prezz finali tal-petrol u d-diesel u appellat biex il-Gvern jagħti widen lill-familji Maltin li ntlaqtu ħażin minn dawn iż-żiediet. Il-pagi tal-ħaddiema Maltin mhumiex qegħdin qrib il-medja Ewropea u allura il-prezz għalina ifisser iżjed dbatija għall-familji tagħna mill-istess prezz għal ħaddiema barranin. Minaħa tagħha l-Kamra tal-Kummerċ qalet li żieda bħal din se tħalli impatt fuq il-kompettività tal-pajjiż. Kevin Borch, id-Direttur Ġenerali tal-istess Kamra qal li żieda fil-prezz tal-fuel hija waħda ta' diżappunt għal membri tal-istess Kamra. Fejn tidħol il-prezz tal-fuel huwa ħolqa elementari fil-katina tal-ekonomija, ġifieri l-fuel jiffidja diversi attivitajiet ekonomiċi li waħda torbot fuq l-oħra u allura żieda hemmhekk hija partikolarment ta' diżappunt biex ngħidu hekk għall-membri tagħna. Joe Farrugia, Direttur Ġenerali tal-Malta Employers Association l-MEA, qal li permezz ta' din iż-żieda il-konsumatur jaf ibati konsegwenzi oħra għax fir-realtà żieda fil-fuel taffettwa kull settur. Naturalment ħadd ma jħu gost illi jola l-prezz tal-fuel, ir-raġuni illi din hija materja prima li taffettwa prattikament kollox. Allura ħafna drabi jola l-fuel imbagħad ħajkollu riperkussjonijiet fuq il-prezzijiet ta' ħafna prodotti illi jiġu provduti u bekk allura l-konsumatur fl-aħħar mill-aħħar ħajtlaqat ukoll. Huwa qal li l-kompettività tan-negozji Maltin ma' dawk internazzjonali se tkun qed taffettwa b'mod sostanzjali minħabba żieda fil-prezz tal-fuel. Intant, Alfred Farrugia, l-President tal-Malta Automobile Club, permezz ta' stqarrija konferma li l-Gvern hija tiqarraq biċ-ċifri meta jitkellem fuq il-prezz tal-petrol għaliex fil-verità l-prezzijiet tal-fuel f'pajjiżna huma ogħla mill-medja Ewropea.